ħolma li ser issir realtà fi ftit ġimgħat oħra, eżattament nhar lejlet il-miliet. Il-ħolma ta' kull tarxinis fl-aħħar se sseħħ, dik li tkun inawgurata mill-ġdid il-kopla tal-Knisja Arċipretali ta' Marija Annunzjata. Dan wara restawr intensiv tal-pittura li żejjen din il-kopla. Dan ir-restawr ilu għaddej snin, però kien f'dawn l-aħħar 8 xhur meta beda l-parrokat tiegħu l-Arċipriet Chris Ellul li x-xogħol ħa spinta kbira l quddiem. Dan mhux biss f'dak li għandu x'jaqsam ma' xogħol manwali u ta' restawr, imma wkoll fil-ġbir tal-flus min-naħa tal-parruċċani. Ix-xogħol sar bir-reqqa bilan li l-arti li kienet ilha snin moħbija terġa' titfaċċa u titgawda minn daw kollha li jiffrekwentaw il-Knisja ta' Ħaltarxin. Fil-fatt se jkun propju nhar lejlet il-miliet waqt il-velja għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija li din il-kopla se tkun inawgurata. Se jkunu propjament it-tfal tal-parroċċa li flimkien se jikxfu din il-kopla. Intant illum fil-parroċċa ta' Ħaltarxin kien iċċelebrat it-350 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Fratellanza tal-Kunċizzjoni. Għal din l-okkażjoni saret qudiesa kantata bil-parteċipazzjoni tal-korijiet tal-parroċċa u wara sar pellegrinaġġ Marjan mat-toroq tal-parroċċa bl-istatwa tal-Kunċizzjoni, xogħol ta' Carlo Darmanin. Dan il-pellegrinaġġ sar wara nuqqas ta' 50 sena. Il-Fratellanza tal-Kunċizzjoni ta' Ħaltarxin twaqqfet fl-1668.